Il-Kummissjoni Ewropea qalet li fil-laqgħa mal-Ministru Clint Camilleri il-Kummissarju Ewropew Jessica Roswell ma approvanx il-qafas ta' deroga ta' riċerka l insib tal-asafar tal-għana iżda talbet aktar informazzjoni dwar kif l-awtoritajiet Maltin beħsiebhom jimplementaw bisħieħ is-sentenza tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Fitra indirizzata lill kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta, Mark Sultana, l-Kummissjoni Ewropea qalet li litra ta' avviż formali mibgħuta lil Malta fi frar 2025 għandha fis-seħħ u bħalissa qed tevalwa deroga l-ġdida adottata fi 17 ta' Ottubru 2025. Għalet ukoll li saret taf dwar din id-deroga mill-medja. Żiedet li jekk il-liġi tal-Unjoni Ewropea ma tiġix osservata, il-Kummissjoni Ewropea tista' terġa' tressaq lil Malta quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Fis-stqarrija BirdLife Malta qalet li tilqa l-kjarifika tal-Kummissjoni Ewropea li skonta hija konferma ċara li l-Kummissjoni Ewropea ma approvatx id-deroga ta' Malta li fil-fema ta' BirdLife Malta tikser b'mod ċar il-verdett tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Għal BirdLife Malta r-reazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea tikkonferma li d-deroga mhux skont il-verdett. Tenniet li l-Gvern Malti falla b'dik li sejħet bħala skuża biex ikompli l-insib tal-asafar tal-għana li suppost qalet li kellu jieqaf kif kien iddikjarat bis-sentenza tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Reaġixxa wkoll Ministru Camilleri li qal li t-tixwix kontra Malta jkompli fuq il-midja soċjali. Il-Perit Camilleri qal li ftit tal-ġimgħat ilu iltaqa' mal-Kummissarju Roswell biex ikomplu jiddiskutu soluzzjonijiet fit-tul għar-riċerka ta' 7 speċi tal-asafar tal-għana f'pajjiżna wara li qal li saru t-tibdiliet neċessarji biex Malta tirrispetta s-sentenza tal-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea. Spjega li l-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea biss tista' tikkonferma jew le li d-deroga ta' riċerka hija kontra l-liġi tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Camilleri qal li lanqas ma jirriżulta fl-ittra mill-istaff tal-Kummissjoni Ewropea lil BirdLife Malta li l-Kummissjoni Ewropea qalet li d-deroga hija kontra liġi tal-Unjoni Ewropea iżda qalet li għadha qed tevalwa. Il-Ministru Camilleri qal li l-fatt li ma jista' jmerreħ ħadd huwa li l-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea rikonoxxiet il-preċiżjoni tal-qafas leġislattiv ta' Malta iżda sabet li d-dikjarazzjoni kienet nieqsa minn ġustifikazzjoni aħħarija. Sostna li l-Gvern se jibqa' jkun it-tarka tad-delizzi kollha bid-dialogu mal-Kummissjoni Ewropea u b'konformità sħiħa mal-liġi Ewropea. Tkellem ukoll fuq il-midja soċjali l-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta, Mark Sultana, li staqsal il-Ministru Camilleri xi jrid jgħid biha l-frażi it-tixwix kontra Malta ikompli għal huwa talab spjegazzjoni lill-Kummissjoni Ewropea dwar id-deroga li sejjaħ fażulla tal-insib għar-riċerka kif għandu dritt jagħmel.